ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tok tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn l-oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Għall-erwieħ, naqra ħin għalija, għal-kotba, għalija u għal-kotba, għall-erwieħ. Imnalla tgħidilhom franka llum festa. Jiena pjanta. Jiena warda safra. Ngħix ġo ġardina f'qasrija griża tal-fuħħar. Sitti mara twajba jisimha Rosie. Skont Rosie, jiena l-isbaħ pjanta li hemm fil-ġardina. Tgħidx kemm issaqqini bil-għoża u toqgħod tkellimni bil-ħlewwa. Darba waħda, nigżet subajja max-xewk tat-zokk tiegħi, imma ma gergret xejn. Ħdejja fil-ġardina hemm pjanti oħrajn. Hemm palma kbira bil-weraq ippuntat. Hemm buqar bojot ġol ħamrija. Nistħajjilhom tal-bellus. Hemm pjanti kbar oħrajn. Lil Rosie nismaħħa tgħid li dawn huma galletti. Tant għandhom weraq kbar li nistħajlhom platti tal-ikel. Lil dawn il-galletti Rosie saqqihom spiss għax ikollhom ħafna għaġġ. Rosie tqatta' ħafna ħin fil-ġardina għax lilna l-pjanti tħobbna ħafna. Ġieli toqgħod taqra fuq il-bank tal-injam li għandha fil-ġardina. Jiena kuntenta li jiena pjanta għax insebbaħ il-ġardina ta' Rosie u narmi riħa tfuħ mill-petali tiegħi. Għandi ħafna fjuri fil-ġnien jien. Jien inħobb nirreċta. Jien jisimni Lara u jien inħobb nirreċta. Jien inħobb nirreċta għax meta nirreċta insir persuna oħra. Nista' nkun pilota, insuq l-ajruplani. Jew saħansitra astronawta, intajjar il-vetturi spazjali. Nista' nkun gwardjan lokali, nagħti ċitazzjoni. Inkella tabib, nagħmel xi operazzjoni. Nista' nkun ballerina, nisfen u nola. Jew artista, inpenġi bil-vjola. Nista' nkun mużiċista indoq l-arpa. Inkella mastru daxxa ninċana. Nista' nkun pulizija inżomm l-ordni. Jew ħallil noħloq id-diżordni. Nista' nkun bejjija tal-frott. Inkella bennej, nibni u nħott. Nista' nkun perita, nippjana xi binja ġdida. Jew restawratriċi, nirrestawra xi dar antika. Jien l-għena tiegħi nirreċta u nsir persuna oħra. U kieku int, min jew x'tixtieq tkun?